Grazzi tal-li qed issegwu l-proġett Xjentek, proġett tal-Fondazzjoni Satar, fejn flimkien qed nesploraw aspetti ta' xjenza, teknoloġija u innovazzjoni b'mod applikat. Infakkarkom li tistgħu issibu informazzjoni fuq ir-rivista Satar fuq satar.org.mt kif ukoll fuq l-app tas Satar. Illum għandna lil Kit li se jispjegana daqsxejn kif isir it-tieni mudell, il-mudell tal-karru tal-karnival. Naraw flimkien. Mela Kit, il-karru tal-karnival, issa aħna mdorrijin naraw karrijiet kbar, jiċċaqalqu, però x'għandu differenti dan hekk għax għallinna ftit kurzita. Sewa tajt Maja Laura, karru mhux kbir ħafna ħajkun, imma fl-istess ħin l-affarijiet kollha li wieħed jista' jimmaġina bħala mekkaniżmi u affarijiet jiċċaqalqu nistgħu nagħmluhom anke f'dan il-karru. Interessanti. Nibdew billi insibu il-kartuna, il-kartonċina li ħajkonna fil-magazzin u minna ħankunu qegħdin insibu l-parti ewlenija. Sewa, din il-parti ewlenija tinqala bħala parti numru 1 fil-fatt u bħal ma qegħdin taraw f'daw il-pożizzjonijiet għaw jisu postijiet fejn nistgħu nagħmlu tinja biex nirwu iktar faċilment il-forma u l-mudell tagħna. Sewwa jekk ma jirnexxilekx tista' anke tuża riga bidritt mal-parti fejn tittirwi u inti tgħinek iżżomm magħha. Jiena ħankun qed nirwi l-partijiet kollha hawnhekk anke l-parti hawnhekk. Tajjeb. Kull fejn għandna. Kull fejn għandna dawk il-linji mqasqsini. Ekku. Sewwa. U hemmhekk tgħinek ukoll jisam kif qed tidher. Iva. Tajjeb li ngħidu wkoll li fil-każ ta' dan il-mudell m'għandekx għalfejn tmur tpinġih jew tiddekorah qabel. Sewwa. Għax id-dekorazzjoni ħassir kollha jew fuq karti oħra li ħadattu bihom. Ġifieri ħadkun fuq ġewwa titgħatta mela m'hemmx għalfejn. Sewwa. Mela, mument ta' xejn waħda fih naqra attenzjoni hija meta niġu biex naqdu din il-kaxxa ngħidulha hekk, il-qafas bħala oġġett wieħed. Tista' tuża l-kolla u tista' anke ma tużaħħiex, imma li jekk jiġri huwa li npoġġu fuq xulxin daw iż-żewġ flaps ta' wara u waħda jista' tidħol ġol oħra. Għandha fejn tidħol. Sewwa, issa jekk tixtiequ jkunu iktar stabbli tinkollhom ftit naqa' kollha tal-crafts minn dik it-trasparenti u żommhom sakemm jixfu. Fi hawnhekk diġà ħloqna il-parti ewlenija il-qafas. Sewwa, minn din ħammorru issa għal-qalba, għal-mekkaniżmi. Tajjeb, interessanti. Mela, il-karru tagħna ħajkun kapaċi ċaqlaq 4 postijiet differenti. Issa x'tagħmel u x'tuża b'dawk 4 partijiet tista' tara inti. L-istudenti jkunu kreattivi, jekk jiena noħlom jew ħanagħmel annimal b'xi idej jiċċaqalqu nista' nużahom hekk. U hemm ħafna dijat tista' tagħmel. Għalhekk huwa l-ispirtu tal-karnival sewwa ħafna immaġinazzjoni u idejat. Hekk għandna l-biċċiet jidher. Ħansibu l-parti 4 illi hija naqra twila u għandna l-parti 5 iva, 2 minn tal-4 u 2 minn tal-5 li huma kemm iqsar mit-tnejn l-oħra. Sewwa 2 twal u 2 qosra. Issa, dawn il-partijiet aħna ħajtuhom l-idejn hawnhekk biex jifhmuni sewwa u magħhom għandi wkoll il-parti t-tonda tal-mudell. Il-kbira. Hekk ħanajdu hekk nista' ngħid kważi użajna kollox. Numru 2 sewwa. Eżatt, iċ-ċirku tont huwa n-numru 2. Mela, bl-affarijiet issa preparati qudiemna ħanuru kif ħanoħlu mekkaniżmu. Nibda billi nuża iċ-ċirku tont li għandu ħafna toqob mad-dawra tiegħu. Kull ċirku għandu daw it-toqob u kull toqba ħanużaw bħalek li jgħidulu pivot. Post fejn isa ċappetta fejn idur il-mekkaniżmu. Tajjeb, ħanibda bit-twal. Dawk it-twal ħanagħmel waħda fuq u għandkonna bżonn xi ftit butterfly clips jew pins. Sewwa dawn il-pins jitlu min-naħa ta' fuq u inti tkun tista' taqlibha u mbagħad niftħuha. Nifriduhom eżattament. Tiġi b'dak il-mod u kif għad tisa bħal ċappetta din tista' ddur fuq dak il-punt. Tajjeb, mela importanti li nużaw il-partijiet it-twal quddiem xulxin, jiġri dawn huma waħda quddiem u waħda wara. Bħala gwida ħalli mbagħad il-quddiem wieħed jivvinta u tesperimenta u tibdel. U ħanagħmlu l-istess proċess fejn ħankun qed indaħħal fuq wara il-butterfly pin u fuq naħa l-oħra ħanifirduhom u nafġuhom ftit. Tajjeb. Dak huwa l-istess proċess. Ġiet l-istess ħaġa. Forma ta' salib biex ikunu qegħdin noħolqu waħda fuq kull naħa. Ġifieri għalissa ħanagħmilhom hekk jiena forma ta' salib u nerġa' nuża butterfly pins. L-istess ħaġa. Mela għandna 2 it-twal faċċata ta' xulxin u 2 il-qosra faċċata ta' xulxin. Eżatt, tajjeb wisq. Ok, mela issa għandna mekkaniżmu diġà armat.
Issa dan jidħol ġol magna ġol kaxxa tal-magna Dik li fejn diġà il-kontroll tal-mekkaniżmu kollu. Tajjeb. Mela għandna l-ewwel parti tal-mekkaniżmu u l-parti ewlenija lesti. Tajjeb. Mela issa ħankun qegħdu nuru kif indaħlu din ġol kaxxa, Ġew. ġol qafas. Mela l-istess kif spjegajna l-ewwel it-twal ħajkunu qudiemna u warajna u l-qosra din fil-ġnub. U bl-istess mod ħandaħluhom fil-kaxxa. Tajjeb. Nistgħu nibdew pereżempju Jisu minn salib, para. parti ta' wara hekk. Nkun tħalt kemm nista' u mbagħad indaħħal parti ta' qudiem lit ġol slot li hemm qudiem fil-karru. Quddiem, ekku. Imma daħlu kollha. Daħlu kollha. Daħlu kollha u la darba daħlu vera għadu jkollox luż u jiġri u Jiċċaqla. jiċċaqla, jiġifieri, imma jonqosna biss l-aħħar parti tal-mekkaniżmu. L-aħħar butterfly pin illi ħanamlu fin-nofs eżatt. li jżomm ir-rota u l-mekkaniżmu Milli tiċċaqlaq. kollu f'post wieħed. Ikonna toqgħod qegħdin bidrit xulxin Sewwa. Biex tinfet minn daħlu din u din dik il-parti għal dik niffitta. il-parti. Tajjeb. Kollox ċas fuq il-bank ħanerġgħu niftħu Nerġgħu ta' din weġhom. Tajjeb. u għandna mekkaniżmu li jista' jaħdem diġà. Ta' veru. Ġifieri xi ħadd li għandu f'moħħu li juża l-qafas kif inhu, ħanaraw diġà li għandek il-kontroll ta' meta timbutta u meta tiġbed. Qegħdin naraw li ġa għandna. Waħda minnhom biss u tiċċaqalqu kollha. Ħanerġgħu nuru x'jiġri minn naħa ta' wara. Dan ħanajda bl-Ingliż jgħidu reverse mechanism, għaw ċertu ċappetti jaħdmu hekk timbutta waħda l-oħra tidħol il-ġewwa. Sewwa. Tiġbed waħda jiġbed kollha ġil barra. Jiġifieri dan qed naraw il-mekkaniżmu kif jaħdem. Tajjeb. Tajjeb. Interessanti ħafna. Mela, l-qafas jidher li lestu l-mekkaniżmu wkoll. Issa kif nistgħu nżejnuh? Mela, ovvjament jiddependi minn xi idejat ikollok. Imma allura aħna ħanuru xi idejat biex jgħinu l-tfal jimxu l-qoddim. Sewwa, mela aħna b'dan il-qafas ħankunu nixtiequ noħolqu forma eredu ta' annimal. U aħna ġidna l-idea ta' fekruna pereżempju Fekruna. li tiġi vera ħelwa għax għandha dak l-erba' dejn, eccetera. Mela biex tippjana inti trid tajt mela jiena ħatu każ ħan id-diżinja nagħmel sketch qabel u ngħid jiena ħan nagħmel pereżempju ras il-fekruna ħan waħħalha ma' qudiem. Tajjeb. Ħan nagħmel id din naħħa, ħan nagħmel id din naħħa. U peress li erba' biss għandna ħanħallu din lid f'dan il-każ jew bħala demp jew anke biex nikkontrollaw minnu. Ekku. Sewwa. Sewwa. U dawn iridu joħolquhom huma stess u xek. Iva, inti għandek Tajjeb. il-qafas u mbagħad ħad toħloq tivvinta inti. Tajjeb. Mela kif nistgħu noħolquhom? Mela l-ewwel nett wieħed jista' hawnhekk juża il-bażi biex ikun jaf kemm hi kbira Sewwa. biex nagħti il-bażi Ekku, li għandi. U tista' tpinġi bil-lapes Mod ħafif ħafna. mod ħafif u ċar il-forma. Minn hemmhekk ħanajt isma' jiena ħanagħmel fekruna ħankun qiegħed naħdem pereżempju Dak id-dar. eżatt il-qoxra tal-fekruna Qoxra. fuq wara u li gżuħa tat-tili kollox. Tajjeb. Din, Eventualment. eventualment, Stemmek qed nara. provajna naħdmu waħda diġà wkoll Tajjeb. u tkun għamilta letteralment ikkulurita, għamilta l-kuluri Ekku. tixtieq. Forsi Bidejn. għamilna naqa' riċerka tajt nista' nipprintihom jiena l-biċċi tal-dak il-hexagons, tista' tpinġihom, tista' tagħmilhom 3D. U hawnhekk żidt ukoll iż-żewġ idejn u waħħalthom Sewwa. u saqajli mhux qegħdin hawnhekk. Ebba. Għal daqstant imbagħad mela waħħal daw u għandi din pjanata u lesta, Ekku. jaqbillek illi il-partijiet kollha jkunu Il-barra. il-barra kemm jista' jkun Tajjeb, mela tajjeb. nixbdu. Sewwa? Dik. Ħalli anke jekk għadhom ma nixfux dawn nista' ndaħħalhom naqal ġewwa jew l-barra skont kif hemm bżonn. U eventwalment Titpoġġa meta bil-kollha din sewwa. ħalli kollha, eżatt, biex tiġi b'saħħitha hemm trik tagħmel naqra kollha ma' hawnhekk, naqra kollha ma' din in-naħħa Tajjeb. u wara ftit sekondi jeħlu ħafna iktar. Sewwa. Ġifieri tkun inkollajthom u issa din imwaħla b'daw imwaħli mal-mekkaniżmu. Sewwa, One, b'din two, ukoll. three. Dawk Ekku. it-tlieta. U il-mekkaniżmu kollu qiegħed hemm fil-fatt ħloqna Tajjeb. karru tal-karnival Tal-ġen. denju ta' stadarjali. Tajjeb, għannu eżempju ieħor ta' malaj malaj Sewwa. fejn kollega tiegħek tila x'tista' tivvinta. U kif nagħmlu mat-tfal aħna, ħarġet bidea ta' bl-istess mekkaniżmu Inlaħmu. eżatti, ħarġet bl-idea ta' dan il-buffu Kemm hu gustus. illi letteralment tista' tikkontrollah minn kull qit li għandu jew minn kull sieq. Jekk inti tuża din, dan Ej, wara. ħajkun qed jagħmel zifna partikolari Ekku, ċaqla anke idea. jekk iżommlu deħ jagħmilha din iż-żifna illi Kemm hu ħelu. naħseb jiena
kulħadd jiswa bidejat differenti. Ekku, qed nużaw materjali differenti, qed naraw. Iva, ħafna materjali riċiklat f'dan il-każ ukoll. ukoll. Illi għenu wkoll biex tagħti sa dik iċ-ċaqliqa fil-ħwejjeġ ukoll kollha triks tal-karnival da. Ekku, proset, interessanti immens. Nittama li issa ħafna mit-tfal joħorġu bidejat sbieħ. Iva. Inħeġġukom biex tibatulna ritratti tal-modelli tagħkom fuq korrispondenza@satar.org.mt. Ħalli nkunu nistgħu ntellawhom fuq il-medja soċjali ta' Satar kif ukoll fuq dawk tad-Design and Technology.